Għal darb'oħra l-Gvern qed jerġa' jinjora l-bżonn tal-protezzjoni tal-ftit artijiet verġni li għatawn f'pajjiżna. Dan hekk kif minflok qed jagħmel dan, Ministri tal-Labor u membri fil-Kabinett ta' Bela allegatament immanipulaw warbu d-deċiżjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar biex jaqdu lil tal-qalba. Dan hekk kif xarri li jinsab biswit triq San Pietru fl-Imġar se jkun qed jittieħed għal pannelli solari fuq żona ta' 43,000 metru kwadru ekwivalenti għal 6 grounds tal-futbol. Żona fejn wieħed isib ħitan tas-sejjieħ, siġar tal-ħarrub, fawna u flora protetta, kolonji tan-naħal u fdalijiet arkeoloġiċi ta' żmien ir-Rumani. Bidwi mill-Imġar ġew Grima tkellem ma' Net News fejn esprima tħassib li hemm fost ir-residenti u kif ukoll il-bdiewa f'din il-lokalità. Il-bdiewa sa ftit snin ilu hawnhekk kien jinħadem ġifieri, u mbagħad ovvjament biex isir dal-proġett bil-mod il-mod mid-dera bdew iħejju u jneħħuhom. Imma mbagħad hawnhekk minn żona ta' 43,000 metru kwadru qisu bejħetu ieħor kwart minna qisu 10,000 metru kwadru li hija xari li suppost Malta hija sagra jikber is-satar u jikbru pjanti oħra li in-naħal bħalissa u ftit l-isfel għaw min irabbi n-naħal. Mingħajra ma jsir xasel, diġà hemm diffikultajiet kbar jiġifieri għax in-naħal qed imutu in-naħal. Jidher li l-applikant biddel il-pjanijiet li kienu saru wara dawk li qed jiġu rapportati bħala diskussjonijiet ma' xi ministri li mappell għandu jsir fuq pjanti eżatt kif ġew preżentati lil bord tal-ippjanar. Net News kellem ukoll mas-Sindku tal-Imġar Paul Vella li spjega l-ħsara kbira li se jkun qed jagħmel dan ir-razzett. Ħsara kbira, l-ħsara hemm diversi punti x'tistajt. Ambjentali, għaliex dan l-ambjent li qegħdin naraw rajna ħajġi mittieħed, ħajħsir ħsara l-ammont ta' ilma li ħajġenera jiġri fi triq, u hawnhekk ta' min isemmi li tiġi triq San Pietru li hija l-iktar parti baxxa fl-Imġar, allura u tispiċċa wkoll f'ħaġrat, jiġifieri ħajgħamel ħsara l-World Heritage Site. Imma wkoll l-ambjent mod ġenerali tal-Imġar. Aħna hawnhekk kien dejjem maħsub jibqa' green area bejn l-abitat u l-abitat li hemm il-housing area u l-abitat ġifieri għandek qisu pulmun biservi ta' pulmun u jirrispetta l-ambjent tal-Imġar li huwa ambjent rurali u aħna nemmnu li għandu jibqa' hekk. Tiġimatilu l-Awtorità tal-Ippjanar kienet irrifjutat dan l-iżvilupp b'xi Ministri tal-Labor jidhru li daħlu fija biex jinfluwenzaw id-deċiżjoni. Għaldaqstant jekk dan iseħħ ċertament lil weda elettorali u lajta li għamel Robert Abela matul il-kampanja elettorali li kien se jkun tarka l-ambjent naturali tal-Gżejjer Maltin se tkun qed tieħu majnata oħra. Bid-domanda hija waħda u inevitabbli. Abela se jżomm kemmtu u jġib lill-ambjent l-ewwel u qabel kollox jew se jkompli ineffa il-bwiet tal-qalba.